Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Kwalità tal-Ħajja u l-Membru Parlamentari Ewropew Elix Saliba għaddejjin b'ħidma biex issir pressjoni fuq livell Ewropew ħalli dawk il-persuni li jsofru diżabilità kawża l-pillola tal-idomide jieħdu kumpens xieraq. Din il-mediċina kienet ittieħdet minn nisa tqal fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet mal-Ministru Giulia Farrugia Portelli u l-Europarlamentari Elix Saliba ingħaqad wieħed mill-vittmi ta' din il-pillola. L-iskop huwa li niġbru il-thalidomide survivors taħt kappa waħda, wieħed irid jgħid li tul da żmien kollu ġifieri over the 60 years qatt ma kien hemm assoċjazzjoni li tirrepreżenta thalidomide survivors hawn Malta. Bħalissa għaddejja ħidma biex tinġabar informazzjoni dwar il-persuni f'Malta li għadhom ħajjin u jbatu minn diżabilità kawża ta' din il-mediċina. Huwa maħsub li f'Malta hawn bejn 30 u 40 persuna li huma vittmi ta' din il-pillola. Il-Membru Parlamentari Ewropew Aġus Saliba għal kif dawn il-persuni ħaqhom kumpens minn fondi Ewropej. Il-ġimgħa li għaddiet fil-Parlament Ewropew bdejt pressjoni mal-Kummissjoni Ewropea sabiex fl-aħħar mill-aħħar pazjenti Maltin u anke pazjenti oħra Ewropej li ġew affettwati mill-mediċina tal-idomide, mediċina li kienet tittieħed mingħajr ma kienu jafu minn ħafna ommijiet li kienu tqal, il-pazjenti li jgħixu illum ħafna minnhom għandhom madwar 60 sena jew iktar, jingħataw kumpens xieraq. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli saħqet fuq l-importanza li dawn il-persuni jersqu l-qudiem. Aħna rridu naraw issa li jkollna statistika miġbura f'pajjiżna u għaldaqstant l-appell tagħna huwa li jkun hawn il-persuni li huma survivors li għadhom ħajjin u li huma qed isofru minn diżabilità minħabba l-mediċina li ħadet omhom ikellmuna jagħmlu kuntatt mal-Ministeru tal-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja biex aħna nkomplu nistgħu insegwu dan il-każ flimkien.